L-Aġenzija Setqa se tipprovdi aktar servizzi għat-tisħiħ tal-prevenzjoni u l-kura kontra l-abbuż mill-vizzi, dan permezz ta' ftehim bejn il-Ministeru għall-Ugwaljanza u l-Fondazzjoni responsabbli mis-servizzi tal-ħarsien soċjali fih dan il-Ministeru għall-Ġustizzja Soċjali. Dan il-ftehim qed isir b'investiment ta' €1,000,000 u se ssir ħidma fuq 4 oqsma. Dawn huma t-tisħiħ tal-programmi ta' prevenzjoni li għaddejjin bħalissa, l-implementazzjoni ta' inizjattivi ġodda fi skejjel post-sekondarji, aktar għarfien dwar is-servizzi provduti minn din l-Aġenzija u d-dimensjoni ta' drittijiet tal-bniedem biex taħdem ma' nies b'diffikultajiet ta' dipendenza. Se jiżdiedu wkoll il-kampanji ta' għarfien dwar id-droga permezz ta' sit elettroniku u faċilità ta' ċett online. Biex aħna nkattru l-ħidma tagħna ta' prevenzjoni fl-iskejjel. U huwa konferma jekk qatt kien hemm bżonna li l-prevenzjoni taħdem għax kif imbagħad naraw mir-rapport tal-ESPAD li ġie ippubblikat kull 4 snin, il-prevenzjoni qed taħdem tant li meta jaslu ta' 16-il sena fl-aħħar sena tal-iskola obbligatorja qed naraw dejjem tnaqqis fl-abbużi kollha kemm ta' xorb u kemm ta' sustanzi. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon qal kif dan il-programm se joħloq aktar għarfien mill-livell primarju sa dak terzjarju. Illum qed nisiġillaw ftehim li ikopri iktar minn €1,000,000 mifruxa fuq 3 snin fejn qegħdin naħdmu biex mhux biss ngħinu, imma iktar minn kollox biex nipprevjenu li jkollna persuni fis-soċjetà tagħna illi sfortunatament jaqbdu t-triq tal-abbuż tas-sustanzi. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Owen Bonnici spjega f'dan il-programm se jipprovdi taħriġ lil ħaddiema fis-servizzi residenzjali biex ikunu mħejjija aħjar biex jgħinu lin-nies fil-vizzju b'dinjità. Bis-saħħa dan il-ftehim ta' 3 snin bejn il-Ministeru tagħna u s-Setqa qegħdin nirdoppjaw l-investiment li jsir fejn jidħol prevenzjoni u kura mill-abbuż tal-vizzi